F'diskussjoni taħt it-tinda fix-xahar Għawdex il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kompla jitkellem dwar finanzi fis-sud mingħajr l-ebda referenza għaċ-ċertifikati kiraħ li l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Standard & Poor's tat lil pajjiżna. Qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jippreżenta numru ta' inizjattivi f'Għawdex fosthom biex il-MEPA tħaffef li proċessar ta' applikazzjonijiet għal żvilupp ta' lukandi ta' 5 tilel. Lorenz Gonzi issokta wkoll bl-attakki tiegħu fil-konfront tal-Partit Laburista għaliex dan qed jagħti attenzjoni partikolari lil Għawdex. Mhux bir-raġun aħna nduru fuq il-Labour Party u ngħidulhom intom x'qatt tagħmiltu għal dil-Gżira Awċija, x'qatt tagħmiltu, x'wiċċ għandkom tiġu ġol-Gżira Awċija u tgħidu li hawnhekk għandkom xi proġett tal-Għawdex. Lorenz Gonzi fid-diskors tiegħu faħħar il-kanzunetta li għamel il-Partit Nazzjonalista għal din il-kampanja elettorali u qal li l-partitarji nazzjonalisti preżenti li din se twassalhom għal rebħ oħra glorjuża. Issa għandna kanzunetta li sa tfakkarkom fil-kampanja elettorali tal-2013 li aħna nemnu li għandha twassalna għal rebħa oħra glorjuża għal dal-partit glorjuż tagħna. Aktar kmieni Lorenz Gonzi inawgura uffiċċji ġodda tal-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ li TC fir-Rabat Għawdex. Lil-Awċejn il-Prim Ministru kompla jkellimhom dwar l-impjiegi li l-Gvern tiegħu irnexxielu joħloq fi żmien meta wieħed minn kull 3 Awċin biss għandu impjieg full-time f'Għawdex. Dan fil-waqt li minn studji li saru jirriżulta li żgħażagħ Awċin qed isibuha diffiċli ħafna biex isibu posthom fid-dinja tax-xogħol minħabba nuqqas ta' opportunitajiet.